canzonetta un cover. Kantanti li qegħdin jipparteċipaw fl-isfida tal-lum. Nitlob lil Martina u lil Jessica sabiex jitilgħu fuq il-palk ħalli nistennew il-verdett tal-membri tal-ġurija. Toby, Ray, Moira, Sharice, bħas-soltu ħatuni isem wieħed biss. Martina jew Jessica? Toby. Min ħatibqa'? Min ħajibqa'? Jessica. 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 U għalhekk Jessica tibqa' fil-finali ta' dan il-programm u għalhekk hija waħda mill-finalisti tal-grupp Ilma Santanna u terġa' tkun magħna fil-programm li jmiss. Jiena nagħmel appuntament ma'kom bħal-lum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi tal-li segwejtuna. Bye!